Brillanti Musicals kull narta ħamis fit 8.9, nofs dejjem fuqwa. Is-Segretarjat Parlamentari responsabbli mir riċerka u l-innovazzjoni ħabbar numru tal-investimenti fi proġetti ta' riċerka bil-lan li l-Arfin u jiprovdi soluzzjonijiet innovativi immirati in speċifikament għall-ekosistemi fil-bahar. Il-ħames proġetti konġunti bl-isem ta' Smart Solutions for Unique Ecologies Għed iffir minn tled departimenti tal università ta' Malta, tal-arkeologija, tal-biologija tal-ekologija u tal-intelligenza artificiali. l ewwel proġett imħabbar intitolat AI for Conservation and Sustainable Management of Marine Habitats se jkun il professur Timiti Gambin u għandulan li jiksab arfin u jħares sur relazzjoni bini riċerka l-ekosistemi marittimi u l-opri tal-bahar soriċi mitfuna fiħil il-bahar li joffru kien għal-diversi speċi. L-użu tal-intelligenza artifiċjali ma' marittimi se ta marittimi b'mod kwantitattiv u kwalitattiv. Il-segretarju parlamentari, Kita Tsapardi Tanti, spiega kif l-investiment dan il-proġetti ta' ricerka jirbot bisħiħ ma' l-pjan strategiku nazjonali għal ricerka u l-innovazzjoni tal-2023-2027 li s imnidi fiċalment fil-ġemat li ġejjin kif kol ma' l-Smart Specialization Strategy tal-2023-2027. Għad-sopadi tanti għal li proġetti ta' reċerka bħal dan imnidi l-lum jikontribixxu għal miri imposti meġnus maqquda deċenni tal oċean mod partikolari fil-konservazzjoni r-rassaw tal-ekosistemi u l-biodiversita. U għenfazizza sħiħ fuq l-importanza tal-bahar l-umanita bil-gvern kommess li jħor strategiji innovativi anke fl-industrija ta' sajtu lokali. Il-bahar ta' jefnajt li jkopri xejn inqas minn 70% tal-pjaneta ta' għana. Għalek, mux ta' u għamaruf bħala tal-pjaneta ta' għana. il bħala il-qalb tal-pjaneta ta' għana. Il-bahar u għamaruf bħala il-qalb tal-pjaneta ta' Il-bahar u għamaruf bħala il-qalb jiprovdi fos loħrajn jiprovdilna li kell mezz tal-industrija ta' sajt jiprovdilna rilassament u divertiment u importanti ħafna u koll għall-industrija ta' turizmu nafu kem kemm jiġu iżuruna turisti għall-iskuba diving kif ukoll huwa parti mill-kultura u l-identità kompla ħakfu fu l-importanza li nifqaw nissalva għardija u l li forma parti mill kultura u l-identita tana Bix il-bahar niproteġuħ l-ewel nektem li nifmuħ Allura ura propju għalek dan il-proġett l-ewel min s-sensjela bix fuq fuq il-bahar bix safra ikunu tinkunu f-pozizjoni li nistaw il professor Timiti Gambin, responsabli min il-proġett tal-ċerka, spiega kif dan il proġett u maqsum fit tnejn Il-fdalliet storiċi li għanna taħt il-bahar għandhom importanza storika iva, imma għandhom importanza biologika u ekologika u koll. Allora, għuħet mir rizultati huwa li nipruvaw nikkwantifikaw u nikkwalifikaw il-volum ta', ħajja naturali, e, hut minn min din il-ħajja ija protetta u koll, imma e, minn flok namluwa bil-mod il-mod nużaw l-AI biex naċċelleraw dan il-proċess. Il u għatenna li rizultati ta' din il reċerka si pass tref l-ambizjoni nifmu għaktar l-opri tal-bahar fiħel bahar u l-ekosistemi li kibru madwarum. Il-professur Alfred Ġivella, rettur tal-Università ta' Malta, li u għal-prezenti t dwar l-importanza tal-investiment pal-dan fil-reċerka lokali. Għalli u ta' soddisfazzjon kbira l-Università ta' Malta li xa' t-inizzjattivita' r-reċerka bħedana edin iġum il-qoddim.